Il-Gvern permezz tal-Ministeru għas-Saħħa nieda strateġija nazzjonali għas-saħħa mentali bilan li l-kura tinfirex iktar fil-komunità. L-istrateġija mifruxa fuq medda ta' 10 snin bejn l-2020 u l-2030 qed timmira li kull persuna f'Malta jkollha l-jett li tgawdi stat mentali b'saħħtu. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa qal li din l-istrateġija hija msejsa fuq 4 pilastri: it-titjib fis-servizz tas-saħħa mentali, promozzjoni, appoġġ lil qraba li jintlaqtu minn dawn it-tip ta' kundizzjonijiet u l-ħaddiema fil-komunità. Fil-fatt l-ewlieni tagħha u li tindirizza l-kura tas-saħħa mentali fil-komunità. Nadarilna illi s-saħħa mentali wkoll palma għandna s-saħħa fiżika rridu nġibuha fost l-aqwa sistemi li hawn fid-dinja. U allura huwa pjan ambizzjuż ħafna, għandna ħafna x'nagħmlu, imma issa għandna l-pjan ta' kif nagħmluh b'mod strutturat, b'mod organizzat, b'mod koordinat biex fis-snin li ġejjin is-saħħa mentali wkoll tolħaq l-ogħla livelli possibbli. B'hekk permezz ta' din l-istrateġija, issa hemm pjan konkret ta' kif is-servizzi u l-kura għal kundizzjonijiet tas-saħħa mentali ma jibqgħux limitati biss għall-Isptar Monte Carmeli. Sptar li bħalissa għaddej fih xogħol ta' rinnovar sabiex bħala parti minn din l-istrateġija mis-sena d-dieħla jibda jilqa' pazjenti b'kundizzjonijiet li jeħtieġu riabilitazzjoni fit-tul. Il-konsulenta tas-saħħa pubblika, Dr. Natasha Azzopardi Muscat, saħqet fuq l-għan aħħari ta' din l-istrateġija. Il-bidla ewlenija hija li aħna rridu nersqu lejn sistema fejn il-pedament ikunu s-servizzi tas-saħħa mentali fil-komunità. Diġà għandna servizzi fil-komunità, iżda mhumiex mifruxin ma' kulli kien u m'għandhomx biżżejjed il-faċilitajiet illi l-ħaddiema tagħna jistgħu verament joperaw b'mod sħiħ mill-komunità. Dr. Azzopardi Muscat spjegat kif l-isptar il-ġdid tal-Qroq fuq Meddart qrib l-Isptar Mater Dei ser ikun is-simbolu ta' era ġdida għas-saħħa mentali. Madankollu qalet li dan mhux biżżejjed għax ser ikollu bżonn rabtiet b'saħħithom mas-servizzi tal-komunità u s-servizzi ta' riabilitazzjoni. Qalet li l-attenzjoni l-qraba ta' dawk b'saħħa mentali hija wkoll fattur importanti f'din l-istrateġija għax huma wkoll ġorru l-pis ta' din il-problema. Irridu nagħtu attenzjoni lit-tfal u liż-żgħażagħ u qegħdin joħorġu ħafna aspetti ta' teknoloġija diġitali. Kemm illi jistgħu jkunu ta' dannu għat-tfal u għażagħ u allura rridu nilqgħu, irridu nedukaw, irrid ikun hemm għarfien dwar kif din it-teknoloġija wieħed jista' jevita forsi xi effetti negattivi assoċjati magħha. Dan fil-waqt li jsir xogħol flimkien ma' setturi oħra bħal dawk tal-housing, tal-edukazzjoni u tat-teknoloġija diġitali sabiex bekk jiġu identifikati iktar nies bi problemi ta' saħħa mentali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.